In-numru ta' immigranti u persuni jfittxu l-ażil li qasmu lejn l-Ewropa bil-baħar din is-sena diġà kważi laħaq il-kwart ta' miljun. Għalhekk dan l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Migrazzjoni fl-istess ħin li nnotat li madwar 1000 persuna kuljum qed jidħlu fl-iktar żewġ pajjiżi maħkuma minn din il-kriżi, jiġifieri l-Italja u l-Greċja. Dawn id-dettalji ħarġu fl-istess jum li l-Kummissarju Ewropew responsabbli mis-settur, Dimitris Avramopoulos, żar il-Greċja fejn saħansitra attenda għal laqgħa ta' kriżi fil-Ministeru tal-Intern. In-numri li żvelat l-IOM juru kif it-total ta' immigranti li daħlu s-sena li għaddiet 219,000 diġà nqabes. Dan fl-istess ħin li l-mejta jlaħqu minn tal-inqas l-2300. L-Eritrea baqgħet il-pajjiż bl-ikbar numru ta' immigranti jaqsmu lejn l-Ewropa. Wara hemm in-Niġerja, is-Somalja u s-Sudan. Intant f'pajjiżu Avramopoulos innota s-sitwazzjoni mwera. F'Lulju biss daħlu 50,000 immigrant, meta s-sena li għaddiet daħlu 6,000. Fakkar kif l-Unjoni Ewropea qed tgħin lill-Greċja b'iktar finanzjament. Semma miżuri oħra fosthom l-isforz għal kollaborazzjoni għal kontroll tal-fruntieri mat-Turkija minn fejn joħorġu ħafna mill-immigranti li jispiċċaw il-Greċja. Fl-istess ħin ma naqsilx referenza għal politika Ewropea dwar il-migrazzjoni li kienet maqbula fl-aħħar xhur u li bħalissa fl-Unjoni Ewropea għadhom għaddejjin taħdidiet dwar l-implementazzjoni tagħha. Għalkemm hawn reġgħetilna l-importanza li kull pajjiż jifhem ir-responsabbiltà tiegħu. Maħniex hawn biex nimponu imma biex nikkonvinċu. Irrid ikun hemm solidarjetà u responsabbiltà, żied il-Kummissarju Ewropew. Reġa' tkellem ukoll dwar l-importanza tal-Valletta Summit. Summit li se jsir f'pajjiżna f'Novembru li ġej u li għalih se jattendu l-mexxejja ta' ħafna mill-pajjiżi minn fejn jitilqu l-immigranti. Bitħejjija għalih Avramopoulos se jżur xi pajjiżi Afrikani bl-ewwel wieħed mistenni jkun in-Niġer. Fuq kollox il-Kummissarju qal li fi żmien li ġej se jittieħdu miżuri li mhumiex popolari u appella lil pajjiżi membri biex ma jċedux għal populiżmi.